Il-Gvern ma jistax ikompli jinjora il-proposti għall-akkomodazzjoni soċjali għaliex il-problema bħalissa hija allarmanti. Dan intqal mill-kelliem tal-Partit Nazzjonalista għall-Akkomodazzjoni Ivan Bartolo f'konferenza tal-aħbarijiet il-ħamis filgħodu quddiem il-Customer Care tal-Awtorità ta' Djar fil-Furjana. Bartolo qal il-Partit Nazzjonalista saqsa ħafna mistoqsijiet lill-Ministru. Il-maġġoranza ġew injorati kif ukoll tresqu diversi stejjer ta' nies li qed isibu problemi fil-housing. Ivan Bartolo saħaq li din hija kwistjoni allarmanti u jeħtieġ li jsir it-tibdil. Sabiex nerġgħu nqajmu lill-Ministru u lill-Gvern u lill-Awtorità tad-Djar biex dak li jedna fil-Parlament propju fil-bidu ta' il-ġimgħa aħna bdejna ninstigaw biex nistaqsuh biex anka fid-diskors ta' tweġiba iweġibna lura, madankollu m'għamel xejn, ma weġibna xejn, u aħna qegħdin għamilna dil press conference biex il-Ministru jerġa' jara summarju ta' dak li jedna prattikament sabiex mhux aħna imma il-poplu tagħna ikun jaf eżattament x'inhu għaddej fil-qasam tal-akkomodazzjoni soċjali. Barra minn hekk stqar li bħalissa hawn 1300 persuna li qed jistennew għal residenza. Qabel l-elezzjoni kienu qalu li hawn aktar appartamenti mill-nies fuq il-waiting list, iżda dawn in-nies jinsabu mingħajr saqaf fuq rashom, hekk kif dawn l-appartamenti għadhom ġebelu saqaf. U għatenna li l-Gvern għamel diversi wedit li qatt ma wettaq u jeħtieġ li l-Gvern jonfoq il-flus b'mod għaqli u mhux ikompli jiberbaq l-eluf. Ivan Bartolo qal li f'dan il-qasam hawn diversi problemi, fosthom il-kirjiet li dejjem qed jolew fil-prezz. Intant il-Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem sabiex is-settur tal-qasam soċjali ikun wieħed liberu u l-Gvern jinkludi aktar proposti min-naħa tal-Oppożizzjoni.